Lodwa tajba, illum il-ħamis 25 ta' Ġunju. Nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelu tal-lum nisimgħu li n-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim ta' Ġesu, għax hu kien jallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba tagħhom. Nitolbu llum għalina lkoll biex niskopru dejjem aktar it-tagħlim ta' Ġesu u nħallu l-kelma tiegħu tkun id-dawl ta' ħajjitna li jkeċċi d-dlam. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li aħna ikollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh, għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bi sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Jehoiakin kellu 18-il sena meta sar sultan u dam isaltan 3 xhur f'Ġerusalemm. Ommu kien jisimha Nehusta bin Elnatan minn Ġerusalemm. Huwa għamel il-ħażin quddiem il-mulej bħal dak kollu li għamel missieru. F'dik il-ħabta il-qaddejja ta' Nabukkadonosor, sultan ta' Babilonja, telaw għal Ġerusalem u l-belt għalquha f'assedju. Nabukkadonosor resaq huwa wkoll għall-belt waqt li l-qaddejja tiegħu kienu qegħdin idawruha minn kull imkien. Imbagħad Jehoiakin, sultan ta' Ġuda, mar quddiem is-sultan ta' Babilonja u ommu l-qaddejja tiegħu u l-kbarat u l-fizzjali tiegħu u s-sultan ta' Babilonja qabdu priġunier fit-8 sena tas-saltna tiegħu. Dan ġar minn hemm it-teżori kollha tat-Tempju tal-Mulej u t-teżori tal-Palazz tas-Sultan u farrak it-tamir kollu tad-deheb li Salamun, sultan ta' Iżrael, kien għamel fit-Tempju tal-Mulej. Hekk seħħet il-kelma tal-Mulej. U ġar fil-jasar lil Ġerusalemm kollha, il-kapijiet u l-qalbenin kollha tal-eżerċitu, 10,000 il-sir u l-ħaddieda u l-masrudaxxi kollha, min nies tal-pajjiż ma kienx fadal ħlief il-fqar. U ġar fil-jasar f'Babilonja lil Jehoiakin, lil-omm is-sultan, in-nisa tas-sultan, il-fizzjali tiegħu u l-kbarat tal-pajjiż. Ħadhom fl-eżilju minn Ġerusalemm f'Babilonja. Is-soldati kollha 7,000 raġel u l-ħaddieda u l-masrudaxxi kollha 1,000 ruħ u l-qalbenin kollha tajbin għall-gwerra. Il-koll ġarrom is-sultan ta' Babilonja fl-eżilju ta' Babilonja. Minflok Jehoiakin, is-sultan ta' Babilonja għamel sultan lil Mattanija Tzijuh u bidillu ismu f'Sedekija. Il-kelma tal-Mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu Mulej, eħlisna u għafrilna dubietna minħabba l-isem tiegħek. Mulej, eħlisna u għafrilna dubietna minħabba l-isem tiegħek. O Alla, daħlu l-ġnus furtek, nitsu t-tempju mqaddes tiegħek, għamlu l-Ġerusalemm ħerba waħda,
taw l-itzma tal-qaddejja tiegħek bikel lit-tjur tal-ajru, taw laħam ħbiebek lill-bejjem tal-art. Mulej, eħlisna u għaffrinna d-nubietna minħabba l-isem tiegħek. Xerdulhom demmhom bħall-ilma madwar Ġerusalemm u ma kienx hemm min jidfinhom. Waqajna ċ-ċajt mal-ġirien tagħna, għaddaħ u żeblieħ għal ta' madwarna. Mulej, għal dejjem se tibqa' nkullat magħna, se tibqa' mkebsa bħan-nar il-ħeġġa tiegħek. Mulej, eħlisna u għaffrinna d-nubietna minħabba l-isem tiegħek. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi, fit-texejja u l-qana biħnientek, għax ninsabu mifnija l-aħħar. Ejna, o Salvatur tagħna, fġieħ is-seb tal-isem tiegħek. Eħlisna u għaffrinna d-nubietna minħabba l-isem tiegħek. Mulej, eħlisna u għaffrinna d-nubietna minħabba l-isem tiegħek. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti, jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Lora lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: mhux kull min jgħid li mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet. Dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli mulej, mulej, mhux f'ismek ħabbarna aħna, u mhux f'ismek keċċejna xjaten, u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom: lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn qudiemi, intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lill-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita ġew il-widien għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qed ngħid jien, isir jiġbaħ lill-bniedem iblaħ li beda daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widien għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Ġara li meta Ġesu temm dan id-diskors, in-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim tiegħu. Għax hu kien jallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta mill-Evanġelju ta' San Mattew jiġi konkluż id-diskors imsejjaħ tal-muntanja. Fil-kapitlu 5 ta' San Mattew, il-mulej jitla fuq għolja, iħares lejn il-folla, joqgħod bil-qiegħda u jibda jallimhom. L-idea tal-Evanġelju ta' San Mattew huwa li jippreżenta lil Ġesu f'dawn iż-żewġ kapitlu, l-kapitlu 5, 6 u anke 7 daw it-tliet kapitli, bħala il-Mosè il-ġdid li jagħti il-liġi l-ġdida lill-poplu tiegħu. U hawnhekk għandna wkoll 3 mumenti f'din is-silta tal-versi 21 sa 29. L-ewwel mument huwa fejn il-mulej jafżana li mhux biżżejjed inkunu sejjaħna ismu, aħna għandna ħafna modi kif niċċelebraw il-fidi tagħna, ma rridx insemmi biss il-festi jew inkella id-devozzjonijiet tagħna, u jgħidilna mhux biżżejjed mhux biżżejjed li tajdu li mulej biex titlu fis-saltna ta' smewwiet, imma li tagħmlu r-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet. Wara kollox fit-talba li għallimna dan għallimna nitolbu
Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Impressjonanti hija li aħna nistgħu nfakruh il-Ġesu li f'ismu għamilna ħafna affarijiet kbar, ħabbarna, keċċejna xjaten, għamilna ħafna mirakli. Għal Ġesu donnu mhux biżejjed. Anzi, jafżana li jista' jkun li wara dan kollu jgħidilna lilkom qatt ma kont nafkom. Kelma terribbli di. Kelma kbira. Warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħasen. Għal Ġesu importanti li tieħu bis-serjetà l-kliem tiegħu, li wara kollox huwa kliem ta' mħabba, kliem ta' modrija, kliem ta' ħniena. Kultant aħna nasbu li l-kliem ta' Ġesu huwa ġebel li nistgħu ingaraw il-xulxin. U dan nagħmluh f'ismu u nippretendu li xi dera tatna il-qawwa li niġġudikaw il-ħaddieħor, li minn għalina aħjar minn ħaddieħor, kemm inkunu mbedin mill-qalb ta' Ġesu meta nagħmlu hekk. U da kollu ma jsalvanix. Għaliex hu jridna li nibnu fuq il-blat. U l-blata taf x'inhi? Il-qalb ta' Ġesu. X'ina nista' jkun li jkolli l-icing sugar kollu tajjeb u mmur pellegrinaġġi u l-Madonna tkellimni u l-qalb ta' Ġesu wkoll, imma ma jkollix imħabba, ma jkollix ħniena. Meta nitkellem fuq il-proxmu, joħroġ biss il-velenu tar-rabja u tal-mibeda. U kollox f'isem Ġesu. Ma nafkomx, jgħidilna. Il-poplu kien jisimgħu l-Ġesu mhux għax kellu ħafna l-bisfin u lanqas kien jgħix xi palazz kbir għalu stess. Kien mastru taxxa minn Nażaret, imma kien jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta. Din il-kelma dejjem timpressjonani bil-Griek li kif tafu kienet il-lingwa li fih inkiteb l-Evanġelju. Din il-kelma seta hija egżużija tgħidli xi tfisser, mhix ġej. Tfisser xi ħaġa li ħirġa mill-qalb tiegħek. Minn dak li inti. Il-kelma ta' Ġesu kienet tirrifletti l-qalb tiegħu, kienet kelma ħirġa mill-qalb. Mhux tal-kodba, jew tat-tentufiet u l-frilli, mill-qalb. U allura kellha s-seta vera, is-seta tal-qalb li tkellem il-qalb. Ejjew nifhmu li meta Ġesu jgħidilna ibnu d-dar tagħkom fuq il-blat, mhux il-ġebel li ngaraw il-xulxin, mhux dak il-blat. Imma blata samma tal-qalb, umli u ħanina tiegħu. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier u nitolbuh il-grazzja li nieħdu il-kelma u l-qalb ta' ibnu bis-serjetà u li nibnu ħajjitna fuq il-qalb imqazza ta' Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biet minna kull supervja mulej, mod speċjali dik li ġejja mix-xitan li huwa l-akkużatur u li tagħmel minna għaddejja tiegħu billi nakkużaw il-xulxin u ngaraw il-ġebel il-xulxin ta' parsi f'ismek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Arrafna kemm aħna dajfin mulej biex nikbru fil-vera umiltà u fl-istess ħin nitalmu nafdaw biss fik u fil-ħnina tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal żgħażagħ u tfal tagħna qegħdin jippreparaw għas-sagrament tal-preċett tal-ewwel tqarbina u anke tal-griżma dan is-sajf biex il-mulej ikun id-dawl u l-ferħ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbu għal komunitajiet tagħna li dan is-sajf se jiċċelebraw il-festi fil-parroċċi tagħhom biex il-festa tkun pellegrinaġġ ta' fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dan is-sajf kull wieħed waħda minna skont il-possibilitajiet tagħna insibu wkoll ħin għal mistrieħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nafdawlek mulej il-ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat, mod speċjali b'xi inċidenti jew ċirkustanzi oħrajn partikolari biex inti tkun il-ħniena tagħhom u l-mistrieħ ta' dejjem tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħedna lina mulej u għatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk sakrifiċċju għat-tifħir u għall-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Li jinbattunna bħala Salvatur u feddej. Mamul bniedem mill-Ispiritu Santu mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ibati, ħalħobs, rat il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal,
ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inqabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. U meċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-is of Joseph li qed jgħinni, mal-is of Mario, mal-is of Maħtur Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minú ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Nixtieqek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Flimkien ngħidu t-talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-dem mażis ta' ibnek, fejn nagħtihak nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Irroddu ħajl l-Alla. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajl lil-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju għal komunitajiet tagħna li qegħdin jerġgħu jirritornaw għal quddies fil-knejjes eżistana u jirċievu lill-Ewkaristija. Nitolbu għal dawk li għalissa mhuwiex possibbli għalihom jiġu l-Knisja u nitolbu għal kull min qiegħed jaħdem fis-settur tas-saħħa u tal-prevenzjoni tal-mard. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. U biżnati kull jum matina llum. Frinna nubietna palma nafru minn ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħomżenat kuljum matina llum affrinna dnubietna palma nafru minn oħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżenat kuljum matina llum affrinna dnubietna palma nafru minn oħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti bismewwiti tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna kuljum atina llum affrinna nubietna palma nafru l-minu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżnata kuljum atina llum affrinna nubietna palma nafru minnu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-den. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Għadisa Marija u Malla tlopalina mitembin, issa fis-sieqa tal-mewt. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla tlopalina mitembin, issa fis-sieqa tal-mewt. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla tlopalina mitembin, issa fis-sieqa tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla tlopalina mitembin, issa fis-sieqa tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnieru, aħna nikpunolfu f'dan għal-wiet ta' dmu. E għamela avukata tagħna, dawallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Orina wardana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina għaddisom Malla, Xkun jisoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna kull-jum matina l-lum mafrinna nubitna pa minafru minnu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżżahlisna mid-dinja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitembin, issa fis-sieqa tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem amen. jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu l-qattal. Missier eternalla, Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlopalina. imqazza Alla, Itlopalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlopalina. Om ta' Kristu, Itlopalina. Om il-Knisja, Itlopalina. Om tal-ħnina, Itlopalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Om it-tama, Itlopalina. Om li zjed safja, Itlopalina. Om li zjed nadifa, Itlopalina. Om muxebba, Itlopalina. Om blateba, Itlopalina. Om li tistħoq li mħabba, Itlopalina. Om tal-aġeb, Itlopalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlopalina. Om ta' min ħalaqna, Itlopalina. Om ta' min salvana, Itlopalina. xebba kollu kaqal, Itlopalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlopalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlopalina. xebba kollok seta, Itlopalina. xebba kollok ħnina, Itlopalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlopalina. mera tal-Dusija, Itlopalina. tron tal-erf, Itlopalina. bidu tal-ferħtana, Itlopalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlopalina. amara ta' kull grazzja, Itlopalina. amara ta' kull tjiba, Itlopalina. warda mistika, Itlopalina. torri ta' David, Itlopalina. torri ta' lavorju, Itlopalina. dar ta' deb, Itlopalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlopalina. bib ta' sema, Itlopalina. kewkba ta' filodu, Itlopalina. saħħa tal-morda, Itlopalina. ken tal-midimbin, Itlopalina. faraċ tal-migranti, Itlopalina. faraċ tal-imniktin, Itlopalina. għajnuna tal-insara, Itlopalina. sultana tal-anġli, Itlopalina. sultana tal-patriarki, Itlopalina. sultana tal-profeti, Itlopalina. sultana tal-apostli, Itlopalina. sultana tal-martri, Itlopalina. sultana tal-konfessuri, Itlopalina. sultana tal-verġni, Itlopalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlopalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlopalina. sultana mtella s-sema, Itlopalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlopalina. sultana tal-familja, Itlopalina. sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Tlopalina għaddisom Malla, Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Veġni mqazza Marija, għatina nitolbuk li nistqarru Malla li nkunu mejjuni mit-talb tagħha bl-istess Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa.
U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Sebastian Martri, San Turrocco, San Paul Missirna, San Publio, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni uomu, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddissin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fil-5:30 fuq TVM2 ser tixxandar qudiesa ċelebrata minn Monsignor Arċisqof mill-Knisja tal-Immakulata Kunċizzjoni f'Bormla b'tifkira tal-inkurunazzjoni tal-kwadru titolari. Fil-waqt li aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30 inħabbrilkom li b'kollaborazzjoni ma' TVM2 fil-jiem li ġejjin l-Arċidjoċesi ta' Malta ser twaslilkom żewġ ċelebrazzjonijiet importanti u ta' ferħ kbir. Is-sibt li ġej fid-9:30 ta' filgħodu ser tixxandar qudiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Santa Katerina iż-Żejtun li matula 4 seminaristi ser jiġu ordnati diakni minn Monsignor Arċisqof. Il-ħadd ikollna ċ-ċelebrazzjoni tal-qudiesa filgħodu u filgħaxija mill-Knisja Parrokjali tar-Rabat u 2 li ġej solennità ta' San Pietru u San Pawl
Fis-6:30 ta' filgħaxija ser inwasslulkom qudiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Kristu Re, Raħal Ġdid, li matula 10 diakni ser jiġu ordinati saċerdoti. Nistedinkom biex flimkien nitolbu għas-saċerdoti ġodda u għal iżjed vokazzjonijiet fl-għalqa tal-mulej. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.